Id-data tal-5 ta' Ottubru hija importanti fid-dinja edukattiva minħabba li fiha jitfakkar il-Jum Dinji tal-Għalliema fejn tkun onorata din il-professjoni li tajn biex il-ġejjieni ta' tfal u żgħażagħ ikun ferm aħjar. Il-Jum Dinji tal-Għalliema li jiċċelebra l-figura tal-għalliem u l-ħidma sfiqa tiegħu favur l-istudenti kien stabbilit mill-UNESCO fl-1994 fejn dakinhar kienet iffirmata rakkomandazzjoni dwar l-istatus ta' għalliem imejja f'Pariġi fil-5 ta' Ottubru tal-1966. F'din il-ġurnata din is-sena, iċ-ċelebrazzjonijiet se jiffukaw fuq l-urġenza sabiex ikunu indirizzati d-diffikultajiet u l-isfidi li jiltaqgħu magħhom fil-klassi. Mill-paga li ġejja tal-aħar ta' Ottubru l-għalliema u l-edukaturi grazzi għal ftehim settorjali l-ġdid mistennija jaraw bidliet sostanzjali fis-salarji tagħhom. Dan wara li f'Lulju li għadda il-Gvern flimkien mal-Union tal-Għalliema l-MUT iffirmaw l-aqwa ftehim settorjali li qatt tingħata lill-edukaturi li jinkludi titjib qawwi fid-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għalliema u l-edukaturi fost ħafna iktar. Minn dan il-ftehim settorjali se jaffettwa madwar 12,000 edukatur fosthom dawk tal-Istat u tal-iskejjel tal-Knisja. Dan il-ftehim se jkopri sas-sena 2027.